Bonġu, emme, ħomt. Donnok ħlomt ħolma sabiħa ħafna. Illum għall-iskola. X'kost? Illum l-iskola magħluqa. Magħluqa. Dan kif? Imma laqgħu s-sibt u lanqas il-ħadd. Iva, il-bieraħ Miss Anna qalet li ħadd mu se jmur skola għalissa, kulħadd ikollu joqgħod id-dar. Tibżax ħanini, għal-ġid tagħna se noqogħdu d-dar, ħadd ma jista' jmur skola. Jiġifieri la Elle u lanqas li u mi u mo u lanqas Miss Anna. Ħadd u ħadd. L-iskola baħ. U seddu mbaħ mhux ħażin. Issa rridu naraw kif inqattaw il-ħin tagħna d-dar. Anke l-papa se jibqa' d-dar, għalissa kulħadd se jibqa' d-dar. Isma' x'qed jgħidlek il-papa? Se nilagħbu noli. Int tħobba din il-logħba emme? Tgħid x'nistgħu nagħmlu iktar? Naf li trid tmur l-iskola, imma meta nkunu ma nifilħux, nibqgħu id-dar. Le, mhux int ma tiflaħx. Vera, imma ismani sewwa emme. Ġara li hemm mostru. Mostru żgħir ħafna ħafna. Biex taraħ, irid ikollok mikroskopju u jekk taraħ mill-qrib tinduna li għandu qisa koruna ta' fjuri ċkejkna. Minħabba fih qed jimirdu ħafna. U jekk immorru ħdejhom, nimirdu aħna wkoll. U dal-mostru ċkejken daqsxejn rasu qiebsa. Iktar minn emme. Jekk jidħol fik, tibda tħossok ħażin. Għalhekk ikollna noqogħdu d-dar sakemm jgħaddi kollox. Mela Isa, ejja naraw kif se nqattaw il-ħin. Ejja nibnu xi ħaġa. Inti tħobb tibni? Ara, isek qiegħed l-iskola u isek qed tibni xi ħaġa mal-ħbieb tiegħek. Da skur, wara li nilagħbu rridu niġbru kollox. Ma nistgħux inħallu l-kamra ta' taħt fuq. Ma tarax? Bravu emme. U issa? Iva, issa naqraw ktieb. Liema se tagħżel? Dak tal-lupettin. U emme jħobbu ħafna lill-lupettin, u x'vera. Għandu l-kodba kollha tiegħu. Tgħid lupettin. Ukoll qiegħed id-dar? Iva, anke l-lupettin qiegħed id-dar? U issa, tridx nilagħbu x'qed tara? Isa emme. Nimmaġinaw li qed naraw il-mostri jew id-draguni, l-ajkli kbar jew isħab b'ħafna kuluri. Nafx nagħmlu emme. Tridx impinġu. Ara, ġi l-papa biex jgħinek ftit. Kemm ġiet sabiħa? U issa forsi nistrieħu ftit? Le, ma tarax. Emme ma jgħajja qatt. Imma l-papa sadattant ġietu idea tajba ħafna. Se ninbidlu f'karattri differenti. Ħanara xi trid issir emme. Iva, naf xi trid issir. Emme supereroj. U lil min se ssalva? Da żgur kif ma ġitnix frasi. Emme se jsalva lil kulħadd. Se jattakka lil dan il-mostru ikraħ
li minħabba fih mu joħroġ barra ħadd u jirbaħlu. Emme jirbaħ żgur. Supereroj dak. Immorru nikkampjaw. Le, mela mhux ġaqetlek li ma tistax toħroġ emme. Imma l-mama għandha idea. Skont il-mama tistgħu tagħmlu kamp id-dar u timmaġinak qiegħed barra. Din idea tal-ġenn. Issa għala għajnejk. Immaġinak hemm barra, taħt sema kwikeb. Kemm hawn skiet. Kemm hawn kalma. La karozzi, la ajruplani, la nies. Kulħadd rieqed raqda twila u fonda. Min jaf elle fejn hi. Min jaf mi. U rowa. Tgħid anke huma għamlu kamp id-dar. Emme. Donna kirqat. Il-lejl it-tajjeb żbejjaħ. Għada la tqum. Oqgħod irrakkontali l-ħolm kollu li tiftakar.